Il-miżuri dwar il-ftuħ tal-iskejjel għandhom ikunu pari passu ma' miżuri oħrajn. Ma jagħmilx sens li l-ħadd in-nies għandhom restrizzjoni sa massimu ta' 2 persuni u l-għanda ikollna 400 tifel u tifla flimkien mal-edukaturi tagħhom. Sostna dan il-President tal-MUT Marco Bonnici waqt intervista fuq il-programm Net Live u għalli fil-waqt li ftuħ tal-iskejjel għandu jseħħ dan għandu jsir b'ċertu kawtela. Il-ftuħ mill-ġid tal-iskejjel fil-waqt li għandu jseħħ, jiġri aħna nemmnu li iċ-ċirkostanzi jissuma tali li għandna nħarsu lej il-ftuħ mill-ġid tal-iskejjel, però b'ċertu kawtela u konsiderazzjonijiet. U mhux baġla żejda li tista' tagħmilna ħsar. Marco Bonnici qal li wieħed għandu jħalli ġimagħtejn fuq żmien lajza biex jarek il-miżuri ta' rilax u x'qed jaħdmu. Barra minn hekk wieħed għandu jtaffi restrizzjonijiet bħala parti minn pjan sħiħ li għandu jkun komunikat lil pubbliku biex in-nies iserħu moħħhom. Aħna li rridu naraw huwa li r-rilax tal-miżuri jkun fi pjan li jkun pjan studjat, li jkun pjan li nistgħu nifhmuh li x'ħadd jista' jiġġustifikalna. Għalfejn din ġiet l-ewwel u l-oħra ġiet it-tieni, għalfejn hemm sekwenza, għalfejn saru b'dak il-mod. Jekk mhux se jkollna dan, ħadd mhux se jkollu moħħhom isir li jgħid ara l-affarijiet mixjin b'sens u mixjin b'loġika għal xjentifiku kif inhu mistenni. Dwar it-tagħlim online il-President tal-MUT qal li dan jidher li kienet esperjenza pożittiva u kien hemm feedback pożittiv kemm mill-edukaturi kif ukoll minn ġenituri u tfal. Għal dak li għandu x'jaqsam ma' tilqim Marco Bonnici qal mill-informazzjoni li għandha il-Union huma ftit mijiet dawk li s'issa għadhom ma jnatawx l-ewwel doża tal-vaċċin.